Id-due diligence tal-Partit Nazzjonalista li ħareġ it-tlieta wara nofsinhar wara proċess ta' sitt ġimgħat fi skrutinju ta' żewġ kontestanti għall-ogħla oppożizzjoni tmexxa minn Mart l-eks Ministru Nazzjonalista George Pulicino, Lurt Pulicino. Dan fl-istess ħin li Ray Bezzina li kien lead il-leminija tal-eks Ministru Nazzjonalista u iżjed reċenti lead il-leminija tal-kap Bernard Grech qed imexxi il-kampanja tad-deputat Awċi Elix Borg kontra Adrian Delija, il-kontestant liħor biex ikun is-suċessur tal-istess Grech. Fl-aħħar ġimgħat, One News u anke il-Gazzetta Kulħadd żvelaw kif il-kap caretaker Bernard Grech flimkien ma' Ray Bezzina kienu ħeġġew lil Borg biex imur lura mill-ftehim li kien għamel mal-eks kap nazzjonalista u joħroġlu wkoll għall-kariga f'dak li nies qrib Delija iddeskrivuh bħala tradiment fl-ar forma tiegħu. Dan kif anke ammetta Adrian Delija nnifsu kien hemm ftehim bejnu u Elix Borg dwar min minnhom għandu joħroġ għall-kap. Grech kien iltaqa' ma' Borg wara l-aħħar Kunsill Ġenerali Nazzjonalista u dakinhar ukoll Bezzina iltaqa' miegħu f'ħanut tal-kafè fil-Ħamrun. Sa dan it-tant dan ir-rapport ta' due diligence iġib biss il-firma tal-Lurt Pulicino. Dan differenti minn dak li kien sar 5 snin ilu fejn qarbel lil Bernard Grech u l-istess Adrian Delija. Dakinhar kienu ħarġu l-ismijiet kollha li ħadmu fil-proċess tlieta b'kollox li kienu Antonio Ghirlando, Clyde La Rosa u Mario Pigaglia. Fl-aħħar ġimgħat One News staqsal l-uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista fosthom is-Segretarju Ġenerali Charles Bonello u d-Direttur tal-Informazzjoni Nazzjonalista Nathaniel Attard biex jgħidu min huma il-membri din id-darba iżda bqajna bla tweġiba xierqa. Il-proċess ta' due diligence ikkonkluda li Adrian Delija kien ħallas taxxa dovuta minnu propju fl-istess żmien li reġa' wera l-interess li jokkupa l-ogħla kariga fil-partit. Ħareġ ukoll kif għandu proċeduri quddiem il-qorti relatati mas-separazzjoni mill-eks mara tiegħu hawn issemma li hemm allegazzjonijiet ta' vjolenza domestika iżda ma ttieħdu l-ebda passi kontrih. Dwar Borg reġa' ġie mfakkar kif il-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika kien sabu li kien skorret dwar dikjarazzjonijiet dwar il-Forti Xambrej u l-proġett mill-privat. L-elezzjoni għal kap nazzjonalista se ssir is-Sibt 6 ta' Settembru li ġej, kważi 3 xhur wara ir-riżenja ta' Bernard Grech mill-kariga.